Anzjan ta' 82 sena huwa l-aħħar vittma tal-COVID-19 biex issa total ta' fatalitajiet tela għal 149. Ir-raġel mit il-ħamis filgħaxija wara li ħareġ pożittiv fil-21 ta' Novembru waqt li kien fir-residenza San Vincenz ta' Paul. Din il-mewta ħabbret tas-Supretendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci fil-bulettin mediku ta' darba f'ġimgħa dwar il-COVID-19 li fih ħabbret ukoll kif l-aħħar 24 sija kellna 123 każ ġdid għal total ta' 5537 fil-waqt li fih 105. Bekk it-total ta' każi attivi u dak ta' 2055 li ma' ammont jinkludi 4 migranti kif ukoll 68 każ fil-Gżira Awċija biex id-39 ġimgħa tal-pandemija f'pajjiżna lqet b'xejn anqas minn 819 każ ġdid. Il-Professur Charmaine Gauci saħħet li żieda kbira fil-każijiet qed toħloq pressjoni enormi fuq mart infettiv ieħor ukoll. La darba jibda jidħol l-istaġun tal-influenza ħajkollok iktar nies li jkunu qed ikollhom is-sintomi u allura l-peaks fuq is-swabbing center kif qed tajjeb inti jkun qiegħed jiżdied. Huwa diffiċli inti tara fis-sintomi tal-COVID minn dawk tal-influenza jew ta' virusi oħrajn għaliex huma ħafna drabi li huma simili. Bħalissa hemm total ta' 63 pazjent bil-COVID-19 f'Mater Dei. Fl-ITU bħalissa għandna 17 persuna li qiegħed rikoverat u jingħata l-kura bħall-COVID. Fl-Infectious Diseases Unit ta' Mater Dei għandna 11 il-persuna. Fil-komplement ta' swali f'Mater Dei għandna 45 persuna, Boffa għandna 23, St. Thomas għandna 24, l-Isptar Karen Grek għandna 10 persuni, il-Good Samaritan għandna 64 persuna, Mount Carmel 3 persuni u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex hemm 3 persuni oħrajn. Dan apparti li hemm ftit anqas minn 4200 persuna fi kwarantina obbligatorja u eluf oħrajn li qed jiżolaw lilhom infushom minn jeddhom, inkluż minħabba firxa tal-virus fl-iskejjel. Kellna numru ta' każijiet li kellna kemm staff li jaħdmu fl-iskejjel li kienu pożittivi u anke kellna xi ftit tfal li wkoll kienu pożittivi. Il-Professur Gauci ħabbret li hemm 7 djar tal-anzjani li bħalissa qed jesperjenzaw trasmissjoni tal-virus. Qed ikollna numru ta' anzjani wkoll li huma wkoll din jiġu affettwati li dan huwa importanti ħafna li dejjem għandna nagħmlu protezzjoni kemm nistgħu tan-nies li huma iktar friskju speċjalment l-anzjani. Din l-aħħar ġimgħa kellna total ta' 17 il-mewt minn meta għamilna l-aħħar bulettin mediku tal-COVID. Fatti dawn 17 il-każ kellna 3 li kellhom il fuq minn 90 sena, kellna 4 persuni bejn 80 u 89 sena, 8 persuni oħra bejn 70 u 79 sena u 2 persuni bejn 60 u 69 sena. Fuq il-qima kontra l-COVID-19 f'Jannar, hija qalet li din mistennija tibda titqassam gradwalment f'żewġ dożi skont l-allokazzjoni tal-ECDC li se tkun ippubblikata aktar tard, tilqima li mhux se tkun obbligatorja. Meta persuna qabditu l-COVID, l-immunità li l-ġisem jibni għal natural infection mhijiex daqshekk qawwija li l-persuna ħajservih tul ta' żmien. Meta tħares imma lejn l-immunità li tik il-vaksin hija iktar immunità li hija aktar qawwija u iktar immunità li tista' sservi fit-tul. Minkejja dawn il-prospetti pożittivi, Charmaine Gauci insistiet biex nibqgħu saqajna mal-art u ħadd ma jillaxka għaliex il-każijiet fl-aħħar jiem ta' Diċembru u l-bidu ta' Jannar jafu jibqgħu jippersistu bit-temm dejjem jiksaħ. Baqalna ftit żmien ieħor li rridu nibqgħu nieħdu ħsieb tagħna nfusna u dawk ta' madwarna, nibqgħu nużaw il-mezzi ta' prevenzjoni u l-mitigation measures, nifhem li ġej żmien li mhuwiex daqshekk faċli li nqattaw milied differenti minn miliedijiet li kellna fi żmien ta' qabel, però dan jgħaddi wkoll u jalla nkomplu nkontrollaw is-sitwazzjoni bl-għajnuna tagħkom. Għalhekk saħħet fuq l-importanza li kemm fil-familji kif ukoll fuq il-postijiet tax-xogħol jitħarsu l-linji gwida maħruġa minnha. Għal dawk li jħitu l-maskri, is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika fakkret fl-aġġornament tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa biex il-maskri jinħietu bi3 saffi ta' drab fuq ġewwa idealment bil-qoton li jassorbi l-qtar, fin-nofs filter li jsaffi l-qtar tal-virus bħal polypropylene u fuq barra materjal bħal polyester li jirreżisti l-qtar.